7 ta' Frar, Beatu Piju IX, Papa, li għex bejn l-1792 u l-1878. Dan il-Papa kellu l-itwal pontifikat fl-istorja tal-Knisja. Kien jismu Giovanni Maria Mastai Ferranti u twilet fit-13 ta' Mejju f'Senigallia. Missieru xtaqu jidħol fil-Gwardja Svizzera tal-Papa, iżda kien irrifjutat għax kien ibati b'attakki epiletiċi. Reġa' beda jistudja t-teoloġija u meta fieq mill-marda li kellu ġie ordnat saċerdot fl-1819. Fis-sena 1823 akkumpanja lid-delegat apostoliku ġewwa iċ-Ċilì kien maħtur Isqof ta' Spoleto fl-1827 u ta' Imola fl-1832. Bħala Arċisqof ta' Spoleto huwa ikkontrolla l-irvell kontra l-Awstrijatiċi b'attitudni ta' benevolenza. Kien maħtur kardinal fl-1840. Ġie magħżul Papa fl-1846 wara il-mewt tal-Papa Girgor. Piju IX li kellu reputazzjoni liberali beda jgħix dak li kien magħruf għalih u ħabbar amnestija lil priġunieri politiċi u għamel ħafna riformi fl-istati papali, imma l-kemm saru ħafna riformi kien hemm dawk li ridu aktar. Meta l-Papa rrifjuta li jingħaqad fil-gwerra kontra l-Awstrija, tilef ħafna mill-popolarità tiegħu. Fl-10 ta' Novembru tal-1848, ir-radikali qatlu lill-Prim Ministru tiegħu Rossi u tista' tgħid li prattikament daħlu għall-Papa, iżda fl-24 tal-istess xahar irnexxielu jaħrab bil-moħbi għal Gaeta. Dam eżilja f'din il-belt sal-4 ta' Settembru 1849. Fl-istess sena 1849 Armata Franċiża stabiliet mill-ġdid l-awtorità tal-Papa ġewwa Ruma u fl-1850 Piju IX mill-ġdid daħal fil-Belt Eterna. Fl-1860 Cavour u Garibaldi ħatfu ħafna mill-istati tal-Papa u fl-1870 meta l-Armata Franċiża irtirat minn Ruma daħlu il-Premontizi. Piju IX għamel resistenza simbolika u nqafel ġol-Vatikan, issielet bla ma rnexxielu biex iħares is-seta temporali, garanzija tal-indipendenza spiritwali. Jekk kien sfortunat fl-isfera temporali, Piju IX wara lilu nnifsu mexxej kbir fil-ħwejjeġ spiritwali. Dan il-Papa jissejjaħ il-Papa tal-Immakulata għax kienu li ipproklama nhar it-8 ta' Diċembru tal-1854 id-domma ta' tnissil bla teba ta' Marija. Permezz tal-enċiklika Quanta Cura u s-sillabu dan il-Papa ikkundanna ċerti erruri ta' żminijiet moderni. Kienu wkoll li laqqa l-ewwel Konċilju Vatikan li ipproklama l-infallibilità tal-Papa meta jitkellem ex cathedra fuq fidi u morali. Papa Piju IX b'kollox mexxa l-Knisja għal 32 sena u miet f'Ruma fis-7 ta' Frar tal-1878. Kien iddikjarat beatu f'Ruma flimkien mal-Papa Ġwanni 23 fit-3 ta' Settembru tas-sena 2000 mill-Papa Qaddis Ġwanni Pawlu II. Kien matul il-pontifikat tal-Beatu Piju IX li Għawdex ġiet iddikjarata bħala dioċesi għalja. Papa Piju IX kien bniedem ta' ħlewwa qudussija kbira, kien bniedem li ħabb lill-Kristu u lill-Knisja tiegħu. Kien bniedem raj li fuq l-eżempju ta' Pietru mexxa l-bastiment b'serenità f'baħar kalm u fil-qilla tal-mewċoli. Ħadem bisħieħ għall-lid spiritwali tal-Italja, tal-Ingilterra, tal-Olanda, tal-Polonja,
tal-Amerika ta' fuq, ta' Burma, ta' ċina, tal-Ġappun u tal-Awstralja. Iżda Allawċin Papa Piju IX huwa l-Papa li tal-indipendenza għal dik li hija s-sovranità tad-Djoċesi għal Għawdex. Apparti li l-Papa Piju IX olla lil Għawdex għad-dinjità tad-Djoċesi, għandu rabta oħra interessanti ma' Malta, għaliex kien Kardinal Malti Fabrizio Xiverras Testaferrata li ordna saċerdot fl-1819. Dakinhar kien iġib l-isem ta' Giovanni Maria Ferretti. L-istess katedral ta' Għawdex wieħed għad jista' jara il-bolla singolari Amori, id-digriet pontifikali li permezz tiegħu il-Beatu Piju IX kien olla lill-Gżira Awċija għad-dinjità tad-Djoċesi. L-Isqof ta' Għawdex Mario Grech ħabbar li t-tifkira speċjali tal-150 sena mit-twaqqif tad-Djoċesi Awċija se ssir fis-16 ta' Settembru. Infatti xtaqt ninkludi siltiet mill-omilija fil-Qudiesa ta' Rattil Ħajr li saret dakinhar mill-Isqof Mario Grech. Bimħabba singolari Alla ħabb din il-gżira meta 150 sena ilu permezz tal-Papa Piju IX waqqaf din id-Djoċesi. Matul dawn il-150 sena kienet il-kelma ta' Alla li servit ta' bastun biex ħafna setgħu jimxu it-triq tal-ħajja. Matul dawn is-snin il-kelma ta' Alla issawbet bħal balzmu fuq il-ġerħat ta' ħafna. Kienet il-kelma ta' Alla li tagħti l-qawwa lil lat kbir ta' familji biex ma jaqtawx qalbhom mill-ħajja u jibqgħu maqudin. Kienet din il-kelma li saħret mijiet ta' żgħażagħ għas-saċerdozju u l-ħajja reliġjuża. Biżżejjed insemmi li kienu żewġ Awċin ulied din il-Knisja li waqfu żewġ istituti ta' ħajja reliġjuża, is-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu u s-Sorijiet Dominikani. Kien il-Vanġelu li anqal f'diversi ispirazzjonijiet ta' tant proġetti soċjali u kulturali. Misjuqa minn din il-kelma, xi wħud waqfu monumenti kbar tal-karità bħalma kienu id-djar ta' tfal u l-arka. Imma l-passat mhux garanzija tal-futur. Fil-preżent ix-xewqa tiegħi hija li jkollna knisja li tagħti aktar prijorità lill-kelma salvifika ta' Alla. Għalhekk nara li rridu ninvestu aktar fil-katakesi, partikolarment tal-kbar. Jiddispjaċini li hemm diversi li jistgħu imiddu wonqhom għal din il-ħidma imma jippreferu jibqgħu bidhom marbuta. Irridu naħdmu biex l-Ewkaristija speċjalment dik tal-Ħadd tkun verament ċelebrazzjoni li tirrakkonta l-istorja tal-imħabba ta' Alla għalina. Fuq kollox, il-koll għandna bżonn nitolbu aktar u aħjar. Dan kollu jotta l-kulħadd, għalija isqof, għas-saċerdoti, għal-reliġjużi u għal-lajċi. Imma din ix-xorti ta' ħidma pastorali tfisser li rridu nagħmlu konverżjoni pastorali. Nara l-ħtieġa urġenti li bħala Knisja nadottaw il-pastorali tagħna biex jintlaqgħu dawn il-għanijiet. Jekk nittraskuraw it-talb u l-Ewkaristija, il-ħajja spiritwali tnien. ċerti żbalji fil-ħajja tagħna jiġdu li għandna ħajja spiritwali fqira. Jekk ma nistinkawx biex inkunu Knisja spiritwali, inkunu nagħtu raġun lil min jgħid li l-Knisja hija istituzzjoni ta' poter jew li għandha xi aġenda politika. L-aġenda tal-Knisja hija waħda, dik diġà infassla mill-Vanġelu. U int, bliema mod qed tagħti is-sem tiegħek fil-Knisja biex dina taqdi il-missjoni tagħha dejjem aħjar. Din li ġejja hija talba tal-Beatu Papa Piju IX. Mulej Ġesu Kristu, inti tajtna l-Ommok Marija li aħna nqimu bħala l-Omm tagħna li dejjem lesta biex tenna. Bil-qalb nitolbuk li kull xħin nfittxu l-għajnuna ta' din l-Omm jistħoq inna ngawdu l-frott tas-salvazzjoni tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.